Il-Kummissjoni għall-Anzjani ħadmet biex tiżgura l-istandards dwar il-ħarsien u d-drittijiet tal-anzjani jiġu applikati mid-dipartimenti, aġenziji u entitajiet kollha li jaħdmu f'dan il-qasam. Dan kien punt li spikka f'rapport annwali l-Kummissarju għall-Anzjani Mary Vella preżentat lis-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis. Fl-istess rapport kien innutat ukoll x'ħidma saret biex ikun hemm kooperazzjoni akbar fil-ħarsien soċjali tal-anzjani stess. Dan ġie msaħħaħ bi ftehim li l-Kummissjoni għamlet mal-Awtorità tal-Istandards ta' ħarsien soċjali. Fl-istess żmien ittellat ukoll l-ewwel Konferenza Nazzjonali għall-Anzjani fejn ġew studjati diversi idejat u viżjonijiet għal dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li s-settur huwa priorità għal dan il-Gvern. Il-Kummissarju tal-Anzjani hija twafqet madwar sena u x-xogħol tagħha huwa li tara li drittijiet tal-anzjani dejjem jiġu sorveljati u jiena perswas li f'dawn l-ewwel xhur ta' ħidma tagħna fil-qasam tal-anzjani nkomplu naħdmu biex l-anzjani tagħna jkunu priorità fil-ħidma tal-Gvern. Il-Kummissarju għall-Anzjani Mary Vella qalet li l-Kummissjoni tassigura wkoll li l-anzjani jgħixu ħajja komda u ta' dinjità. Ir-rwol tiegħi bħala Kummissarju tal-Anzjani jiċċirkola dwar il-promozzjoni tal-ġid tal-anzjani u l-Kummissjoni għandha sservi wkoll ta' pjattaforma biex kull anzjan u anzjana jilħaq il-potenzjal kollu li jixraqlu.